Malta ħatkun qed timbotta biex naturalment l-attività kriminali tinqata' kemm jista' jkun malajr. Dan kien wieħed mill-affarijiet li semma, fil-fatt wieħed mill-10 punti li semma anke l-Kummissarju Avramopoulos. Li semma l-attività li l-operazzjoni li għaddejja naħa tas-Somalja bħala eżempju. U allura jista' jagħtilla il-lok li jkun hemm attività simili, naturalment li tiffoka mbagħad fuq l-ixxu tal-immigrazzjoni. Ġifieri din mhux eskluża, naturalment. Possibbli ssir? Hija possibbli ssir jekk ikun hemm il-qbil bejn il-pajjiżi membri jew nkella wħud minnhom. L-importanti li dejjem ikun hemm il-mandat, jiġifieri il-mandat kemm mill-Unjoni Ewropea, kemm mill-United Nations li naħseb hija importanti u allura anke l-membri tas-sigur li jinsabu fis-Security Council tal-United Nations huma importanti li ħanajtek mhux biss ikunu informati imma pjuttost jagħtu anke ħanajtek l-endorsement tagħhom għaliha. U allura anke sar appell lill pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea li jinsabu fuq is-Security Council biex naturalment dal-messaġġ anke jwasluh f'din l-istituzzjoni. Forzi Armati ta' Malta dal-aħħar 20 sena salvat il-fuq minn 14,000 ħajja. 14,000 ħajja li kienu Maltin, Ewropej u immigranti li telqu mill-kosta tal-Afrika. Huwa ta' unura lina li konna dil-opportunità biex insalvaw il-dak li jkun talab lajnuna, ikun min ikun, però ikun hemm ġranet bħal din, ġranet ta' disfatti fejn ovvjament inti kont ittaskjat biex issalva ħajja u ikun hemm ġranet fejn inti dik il-ħajja ma rnexxilekx issalva. Riġna kemm jista' jkun malajr, però sfortunatament ma wasalniex fil-ħin li xtaqna. Xtaqna li wasalna qabel, però ovvjament l-affarijiet kienu d-distanza hija li u ma rnexxilna nsalvaw l-ebda ħajja. Aħna li sibna diesel, ovvjament għax kienet għadha kemm tered dajsa, u xi affarijiet personali tal-immigranti li kienu fuq din id-dajsa.